Simon Busuttil rifjuta li jixed f'kawża tal-libel li fetaħlu Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri. Dan minħabba li l-avukat ta' Busuttil qal li l-klijent tiegħu rid ikollu ċans jipprepara sew dwar l-allegazzjonijiet li jagħmel sena ilu fuq Keith Schembri b'rabta mal-Panama Papers. Fil-fatt l-avukat Peter Fenech qajjem kjas fl-awla meta talab lill-avukat ta' Keith Schembri biex jippreżenta d-diskors ta' Busuttil li permezz tiegħu Schembri ħassu mal-afamat bih. L-avukat Pawlu Lija wieġeb li minbarra li kien diġà tah fejn Schembri ħassu mal-afamat, il-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax ikun kredibbli li jgħid li ma jiftakarx qal meta dan huwa diskors li jirrepeti kull ċans li jkollu. Għalhekk wieħed jifhem li l-kap tal-Oppożizzjoni ma jridx jixed. Din ma kienx l-ewwel darba li brabta ma' din il-kawża Simon Busuttil ma telax jixed. Fis-6 ta' Ottubru li għadda, Busuttil kien diġà għamel dan u issa llum 5 xhur wara argumenta fil-qorti li jrid jipprepara. L-uniku differenza din id-darba kienet li din id-darba kien fl-awla tal-qorti għalkemm baqa' fomu midbuq meta mitlub iressaq il-provi. Dwar l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni tlabna reazzjoni tal-Prim Ministru. Jien naħseb nidem li kull naħseb nifs li jgħid bir-rispett kollu leħ. Jitkellem fuq il-pana ma jaf sew eżattament x'qal u kull ma juri huwa li ħafna mill-kliem li qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni issa nerġa' ngħid il-kwistjoni tal-pana ma weġġet il-gvern kienet xi ħaġa li ħadd nazzjonijiet dwarha, ma l-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' bl-insinwazzjonijiet li jagħmel fil-konfront ta' nies differenti, inkluż tiegħi. U mbagħad meta jiġi ntalab biex jixed, jivvinta l-iskużi biex ma jixedx, it's not on.